Il-lejla f'Ahoy Arena f'Rotterdam isir it-tieni semifinali tal-Eurovision Song Contest fejn 17 il-pajjiż jikkompeti għall-aħħar 10 postijiet fil-finali. Il-pajjiżi li se jikkompetu l-lejla huma San Marino, l-Estonja, Repubblika Ċeka, l-Greċja, l-Awstrija, l-Polonja, il-Moldova, l-Iżlanda, is-Serbja, l-Ġorġja, l-Albanija, l-Portugal, il-Bulgarija, l-Finlandja, il-Latvja, l-Iżvizzera u d-Danimarka. Fost il-pajjiżi kwotati ferm li l-lejla jistgħu jgħaddu hemm l-Iżvizzera, il-Bulgarija u San Marino. Tal-aħħar il-kantanta Senit se tkun akkumpanjata mir-rapper American Flowrider. Membru mill-grupp Iżlandiż li qed jipparteċipa fil-Eurovision ħareġ pożittiv għal COVID-19. Bekk il-grupp Iżlandiż mhux se jkun jista' jieħu sehem waqt it-tieni semifinali. Minflok se tidher verżjoni rekordjata ta' preżentazzjoni tal-kanzunetta. We've been together for a decade now. Still every day I'm loving you more. If I could do it. Il-ħadd li għadda membru fid-delegazzjoni riżulta pożittiv għal COVID-19 u riżultat tek id-delegazzjoni Maltija inkluż Destiny ma setex tattendi għaċ-ċerimonja tal-ftuħ tal-Eurovision. Dan għaliex id-delegazzjoni Maltija tgħix fl-istess luganda ta' fejn ittoqgħod id-delegazzjoni tal-Iżlanda. Id-delegazzjoni Maltija għamlet test tal-COVID-19 u kulħadd kien irriżulta fin-negattiv. Wara r-riżultat tal-lejla jsir magħruf ukoll f'liema pożizzjoni se tkun qed kanta Destiny fil-finali kif għada jkomplu l-impenji għad-delegazzjoni Maltija b'żewġ provi uffiċjali tal-finali tal-Eurovision Song Contest. Intant fi stqarrija uffiċjali l-European Broadcasting Union qalet li r-rebbieħ tal-Eurovision Song Contest 2019 Duncan Lawrence u li grazzi għalih qed isir l-Eurovision ġewwa Rotterdam l-Olanda irriżulta fil-pożittiv għal COVID-19. Bekk ir-rebbieħ tal-Eurovision li għadda mhux se jkun possibbli li jgħaddi x-xetru lir-rebbieħ tal-Eurovision li ġej.